Fost il-ferħu l-innoċenza ta' tfal fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop, tħabbret it-tmien edizzjoni tal-Irkotta Fest f'dan ir-raħal li r-rabta tiegħu mal-Irkotta tmur lura s-sekli. L-edizzjoni ta' din is-sena se tittella l-ħadd li ġej mill-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Iżda l-edizzjoni ta' din is-sena ser ikollha laqta differenti minn tas-soltu, hekk kif se tingħata importanza lil kolazzjon nutrittiv ta' filgħodu, xi ħaġa li tiġi prattikata fost it-tfal tal-lokalità u kif ukoll se jinżamm il-kunċett ta' ikel nutrittiv u bnina s-saħħa. Is-sindku tal-lokalità Terin Saġus spjega x'se jiddomina Ħalkirkop tul tmiem din il-ġimgħa. Għandna persuna lil Karmel li ħadd tkun qed tagħmel l-irkotta ġewwa Ħalkirkop ħajkollha stent bil-mod tradizzjonali tagħha. Ma tantx għadna nsibu bħala u għalhekk waħda mill-main attraction tal-attività ħatkun li ħajkun għandi l-persuna tagħmel l-irkotta. Apparti hekk ħajkonna diversi ikel li ivarja ħafna u kollu għandu l-irkotta miegħu. Iżda Aġus imur lil minn hekk u jispjega wkoll ir-rabta ta' din il-lokalità mal-irkotta. Ir-rabta ta' Ħalkirkop mal-irkotta hija rabta li ġejja minn żmien antik fejn l-antenati tagħna kienu jipproduċu l-irkotta jieħdu l-ħalib minnaċ u jagħmlu l-irkotta lin-nies u l-konsumatur. Allora żammejna dik l-istorja sabiex aħna nwasslu l-messaġġ lill-ġenerazzjoni futura li Ħalkirkop kellna dik ir-rabta mal-irkotta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet Silvio Parnis qal li huwa ta' pjaċir għalih li jara li din il-festa qed terġa' tagħti ħajja lix-xogħol li kienu jagħmlu missirijietna u li għandha lan li tqajjem kuxjenza dwar il-produzzjoni tal-irkotta bil-mod tradizzjonali u b'kuntrast ma' kif issir illum il-ġurnata. Il-festa tal-irkotta se tkun ċelebrazzjoni ta' bosta ikel Malti li l-ingredjent ewlieni tiegħu jinkludi l-irkotta. Żgur fil-festa tal-irkotta ma jinqosx ir-ravjul, il-pastizzi u l-kannoli tal-irkotta.